Illum ġrat xi ħaġa illi bħala qatt ma ġrat f'pajjiżna. Kienu 24 sija li letteralment ġabuh jitkellem waħdu. Il-kap tal-oppożizzjoni qed jaffaċċja kriżi ġdida. Jum wieħed kien biżżejjed biex il-kredibilità tiegħu ħadet daqqa ta' ħarta oħra. Kienu 24 sija diffiċli għal kap tal-oppożizzjoni Simon Busuttil kif inkjesta ikkonfermat l-investigazzjoni serja waqfet meta tfaċċa isem Beppe Fenekadami. Busuttil ipprova jdawwar il-kanuni fuq il-gvern iżda minflok laqat lilu nnifsu. Busuttil rid jiftaħ attakk fuq il-proġett li se jsir fuq is-sit tal-ITS f'San Ġiljan fejn it-trasferiment tal-art tal-proġett b'investiment ta' 300 miljun euro kien stmat minn Deloitte. Tal-art l-investituri se jħallsu 60 miljun euro. Nemmnu li l-valutazzjoni li ħriġna u konkludejna naħseb huwa fair market value u jirrifletti il-valur reali tal-Mixed Use Development Project li huwa envisaged għal proġett fl-ITS. Il-Partit Nazzjonalista beda jindika sa minn ftit wara l-ftehim li kien se jopponi, però wara li ħarġet l-inkjesta fejn issemma Beppe Fenekadami, l-attakk fuq dan il-proġett sar priorità. It-temperatura ta' dak li qed jissejħu l-imħalfin il-hot potato ta' Beppe Fenekadami ġrat xi ħaġa fantastika fil-Partit Nazzjonalista. Kif qed jiġi attakkat Beppe Fenekadami, mhux dawru l-kanuni fuqi, normali kuljum mhux il-kanuni fuqi. Dawru l-kanuni fuq Mario De Marco. Għaliex fid-der Busuttil seta kellu problema waħda dik li l-kuntratt innegozjatu għall-investituri d-ditta legali ta' Mario De Marco u għalhekk jekk Busuttil rrid jgħid li l-ftehim iffirmat kien korrott, kien ikun qed jgħid korrott lil viċi kap tiegħu stess. Iżda, il-pressjoni kibret. Daphne Caruana Galizia kitbet is-sibt li De Marco kellu jirriżenja jew jieqaf mix-xogħol għall-grupp DB. Simon Busuttil għamel kif qalet Caruana Galizia u kellem lil De Marco dwar dan. Il-ħadd filgħodu qal li De Marco se jirrinunzja x-xogħol u ħabbar li se jieħu l-kuntratt tant l-Awditur Ġenerali. Irrid inħabbar illi l-oppożizzjoni mhix ser tieqafaw fuq din il-kwistjoni. Fil-jiem li ġejjin, l-oppożizzjoni ser tieħu din il-kwistjoni għand l-Awditur Ġenerali. Dlonke reazzjoni tal-grupp DB. Laqgħu l-aħbar li l-kuntratt sejjer għand l-Awditur Ġenerali għaliex qalu li għandhom interess li toħroġ il-verità. Iżda bl-akkużi fil-konfront tagħhom u l-implikazzjonijiet ta' korruzzjoni kellmu lil Simon Busuttil. Wara nofsinhar jiena rċevejt messaġġ SMS bit-telefon mingħand is-CEO tal-kumpanija li hemm wara dan id-din. L-SMS kienet qiegħda titlobni għal laqgħa urġenti sabiex il-Partit Nazzjonalista jagħti id-donazzjonijiet kollha li matul is-snin din il-kumpanija tagħtu. Fil-maratona ġbir ta' fondi Simon Busuttil għamel li seta biex juża dan il-messaġġ biex jiġbor iktar fondi. Fl-istess kompla jattakka lill-grupp biex ftit tal-ħin wara sirna nafu dak li ilu jsir għal 4 snin. Kien il-ħadd fil-għaxija li l-grupp DB żvela li Simon Busuttil talabhom xi flus biex minnhom jitħallsu s-salarji ħoxnin tas-Segretarju Ġenerali Rosette Take u tal-Kap Eżekuttiv Brian St. John. Dan qaluh fi stqarrija qiebsa li fih jagħmlu ċara li d-donazzjonijiet li taw lill-Partit Nazzjonalista inkluż fi żmien it-tmexxija ta' Simon Busuttil dejjem kienu mitluba. Il-grupp qal ukoll li ntalbu donazzjonijiet sas-sibt li għadda biex dak li Busuttil ilu jgħid tal-4 snin sfuma fix-xejn f'temp ta' 24 sija. Simon Busuttil ilu xhur sħaħ jgħid li jumu fil-but ta' ħadd biex issa sar magħruf illi l-bwiet ta' tnejn mill-iktar qrib tiegħu kienu qed jintlew direttament minn negozjanti u fuq talba tiegħu.